Inselm ilkom u sibti lajt ukoll l-iklat tajba. Fil-fatt illum se nagħmel l-iklat tajba. Ma ħadd ħlif ma' Rut Galea Faċ. Kif inti Rut? Tajba. Tajba. Hekk kemm ġejtek. Bright. Ħanintaqam l-anġo. U jiena nsertajt bl-isfaj. Nimmeċċjaw. Nimmeċċjaw, eh, nikkumplimentaw il-xuxin anki xarek, hekk vera għandek stajl vera ġobni. Kif inti apparti li naf li dejjem busy, hekk how's life tajjeb? Tajba. Ġilinger għalli busy ma kuljum nirringrazzja l-Alla li najt. Thank God I'm busy. Normal. Nħobb nkun busy. Illi meta il-ħin insomma jkunx biżejjed. Biżejjed. Għandi l-menu tal-aroma lik u din hija forma intervista però forma tal-logħba titazel starter main course u deserta, l-ewwel platt il-platt prinċipali u d-deserta. U mbagħad għandi setta mistoqsijiet għalik dwarek fuq il-ħajja personali tiegħek, fuq x'inti tagħmel. Jekk ma tirrispondi xi ħaġa minnhom ikolli nqas jew l-starter jew main course jew deserta ġifieri irrispondi kollox. Mela, starter neħu mushrooms and garlic. Tajjeb l-ewwel platt. L-ewwel platt. Platt prinċipali ħajkun. King prawns. All right. Meta jkun hawn lilhom dejjem naħodha. U deżerta. U deżerta kannol bil-irkotta. Tajjeb ħafna. All right. Toġobni l-għażla tiegħek. Mela, għandna 5 minuti ċans u l-ħin tagħha issa u l-ewwel mistoqsija. Ħafna jsemmu meta semmi Rut Galea Faċ id-daħqa meta bdejt titħaq fit-tieġ, fiċ-ċerimonja tat-tieġ, waqt li l-qassis qegħdin tagħmlu il-vows tagħkom. Rajnija mhilux fuq xarabank ukoll. Nixtieq inkun naf, però jiena apparti dak il-ħin already ġrat, tiġri seta' tiġri kulħadd, u wara kif ġi kelmek xaħat jinn naf per eżempju l-kunjat jew xie familjari. Xħalulek? Mark raġa relaxed ħafna. Umna la relax tal-mijaj. Għax. Ikon iħor iħor għal. Ikon iħor seta ħalli, vera. Ma dak għax tant rittu li bdejt naħseb li bdejt naħseb uħol ma dak il-ħin. Il-kunjati, il-mameti għaj indunat li jina kont. Over-excited. U jġri li jek, ma tankun over-excited. U l-kunjati, il-mama ta' raġel, iktar rabjat għax għalli jaħfirlu misri il-raġel daħħaq ħafna u bdiet issikket lilu biex jitħaq, biex jimma narax lilu jitħaq u nkompli nitħaq. Għaxu, ovvjament inti daħħaqtu u beda jitħaq u jekk. U l-qassis għalli jaħfirlu kien nervus għax beda jgħajli żwieġ ma joċ, ġittajdhom, ġittajdhom. Imma esperjenza li bqajtu semmu żgur li ġifieri ma tistax tinsiha. Il-video, infatti minn ikun irid jara l-video tat-tieġ, ikun irid jara s-soltu taqbeż dik il-biċċa u tara l-party. Imma tagħna jaraw dik il-biċċa u jifqu għax dak dik il-highlight. Il-highlight ta' dana. Alright, ġifieri u tixtieq kif tiddiskrivi hekk in one word. Hot ghost pereżempju fil-ġurnata. Hot ghost, eh. Jew kont stress, ta' xaw min jgħid li vera tkun stress. Jiena ma naħsibx Minix bnidma li naħseb tipo ngawd il-moment. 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 Inti relaxed ħafna. Relaxed ħafna. Qabel inti kellek f'xiftit piżejjed. Kelli mhux ħażin, kelli 30 kilo żejda. U kif iddeċidejt illi trid tagħmel dil-bidla f'ħajtek? Għax jiena kemm li il-eżmien twil bil-figura għalija ideali. Għaliex minn tix irqa' ħafna, minn tix għandek il-figura perfetta f'dawk il-kerfs ta' mara ngħidulhom sbieħ. Fil-bidu kelli saħħti li llum il-ġurnata li diabetik 30 sena. U t-tabib u n-nurses kienu jgħidu li ħatmu t-teta zaħira, anka għajnejja, bdew morru l-ura, l-arterji ta' saqajja, u kont iktar niġi stress u iktar jisni nikol, jisni kont qed nivvendika minn nifsi. Ma mbagħad meta bdejt inħossa fiżikament, tipo kelli xatka tuġani, kont inħossa. Kont teta zaħira, raġel tiegħi ex-water polo player u l-fizik tiegħu perfetta u meta jintroduċini ma' xi ħadd in-nies kienu qishom mhux kattiverija ta' ġifieri, kienu qishom jixxukjaw ruħhom kif ir-raġel jidher hekk u jiena u qatt ma staħħa ġifieri u qatt ma qalli xejn. U kont provajt niddeċiedi, kont infatti mmur għall-għajnuna u dak il-ħin stess reġa' darli. U mbagħad ir-raġel tiegħi kien għal 40 sena.
U għamilt lu parti żgħir, bil-ħbib ma kellix Facebook dak iż-żmien. U l-ħabib tiegħi ppostja fuq Facebook u qalu li ara ritratti. U jiena l-Marka qatlu ara Marka qatlu Marelli kemm iħaxxen Facebook u ħdejja kien hemm ħabiba kbira tiegħi. U qalli ifhimni hekk qed tidher speċi ta' ħdejk ma ħaxxinix għax ma kienx dana. U bżomm ir-ritratti xi kultant imbagħad ikunu reality check għal dak. Eżatt. U dawk ir-ritratti tal-birthday tar-raġel ix-xukjaw niftit apparti li fiżikament kont qed inkun għajjiena dejjem rieqda, xatka, dari u hekk. U ddeċidejt li nibda wait dak iż-żmien dieta sal-lum il-kelma dieta ddejjaqni ħafna. Lifestyle. I changed my lifestyle. And ovvjament it became tant hija lifestyle tiegħi li jiena kelli biża' kont inqum anke b'nightmare li bil-lejn inqum li jiena rġajt tlajt fil-wejt. Illi bdejt nejn il-ħadd ieħor biex jiena neqpar b'dal-wejt. Għalija nejn il-ħadd ieħor. U fil-fatt l-istorja tiegħek hija storja ta' inspirazzjoni għaliex ilek żmien twil. Ili seba' snin. Tidher tajjeb ħafna, il-verità, naħseb jgħidlek kulħadd. Nħossni ħafna. U tħossok u mal-weight loss ġifiri, kemm rabbejt il-konfidenza ġifiri, jiena rrid nidher tajba. Ma mbagħad ġietni li ħassejtni tajba. Wissa minn filgħodu isek pupa. Hekk tħobb insomma. Inħobb. Tajjeb. Ibqa' ħobb għax tidher. Thank you. Inti wkoll mama. Mama għandek tifel ta' 14-il sena. Jordan għandu 14 years. Diffiċli li l-rwol ta' mama. Jiena naħseb skont kif ittellgħu. Per eżempju, Jordan għandu 14, independenti, jgħinni ħafna. Noħroġ nikol miegħu isu bniedem ta' tampari, għandu jtin ħafna pariri. Issa titkellem miegħu. Titkellem miegħu jtin ħafna pariri għax tifel kalm. Fil-bidu li bdejt naħdem. Anka d-dadi. Mela ma kellux għazla. Ma kellux għazla, it-tifel. Fil-bidu li bdejt naħdem u kont housewife u kont om u kollox kienet vera diffiċli. Housewife, ġifiri minn dak it-tip ta' toppu fuq u ġifiri li bsa ta' ġewwa hawnhekk jew xorta tkun. Le ta' toppu fuq ta'. Tal-mop ta' toppu fuq tal-biċċa fidi jekk ma' fingerprint. Imma għalhekk dejjem nirringrazzja lill-Alla li jiena mort għal dal istep. Għax inbidlit li mhux ġast id-dera, inbidli anke l-karattru ħafna ħbieb tiegħi jgħidu li. Aħna li hija root size 20, root size 8, l-istess waħda. Però sirt iktar relax minn qatt kont, għandha ħafna iktar konfidenza. Kont imbagħad anke minn mood swings u ġieli anke depressions. U thank God illum il-ġurnata ta' jiena nħossni healthy, nħossni tajba u ma mbatix minn. Mbatix il-laqas minn mood swings u depression. Rudi, għat maġrat li vera, għat maġrat. Sajt tlet mistoqsijiet, imma tant ħad għot li nisimak, illi l-ħin skad fit-tlieta, u ġifiri kien fada l-iktar, imma l-ikla ovvjament ħalli toħoda. Jien ħad għos ħafna miegħek, u propju xtaqt nagħmel din l-intervista li għonet biex nara kax biex nintaqgħu xi ħaġa hekk. U l-istorja tiegħek hija vera storja ta' inspirazzjoni, ġifieri anke li l-istess, meta nkun isneħalli nibda nitlefitri għax jiena ġieli bl-istress nibda niekol, inkomfort eater ħafna. Kulħadd kważi. Eħe, ma hu minn ma jkollx imbagħad bl-istress, jiena inħobb niekol. U nara li nħares lejk u ngħid le. Għalli daw. Naħseb li hemm ħafna anke nies li forsi seku fuq Facebook. Jew ovvjament jafuk li tagħmel l-istess. Ridt ukoll insemmi lil Felix li hu ħabib tiegħek Felix Bostil iż-żeffien u dħalt tistemmja wkoll u Darren ukoll. Kont ix-xut tat-tieċ ta' Darren infatti. It-nejluma. Ora fil-li dħalt ukoll fuq ħadha mix-xew tagħhom imhom sew għandha ħafna mistoqsijiet ħajkolli nġibek darb'oħra. All right. Tajjeb. Grazzi ħafna. Thank you, nerġa' nieqol. Titterġa' tiekol. Grazzi l-Aroma Restaurant illi ovvjament tagħna dan ir-rigal. Lilkom nedikom biex tibqgħu magħna fadal aktar waqt sibtek speċjali tal-lum f'Sibtelight.
بħal ġemal oħra wkoll għandna sezzjoni Eurovision Updates ser inwaslulkom l-aħħar aħbarijiet ta' x'inhu jiġri mid-dinja tal-Eurovision Song Contest. X'inhu tagħmel Claudia Faniello barra minn Malta fil-Promotor x'inhu ma jgħidu l-barranin u kif se tkun il-performance finali li se tagħti Malta u Claudia fit-13 ta' Mejju propi ġewwa kif fl-Ukranja. Ġifieri bqgħu magħna għal dan u ħafna aktar waqsiftek tal-lum.